11 persuna tilfu ħajjithom waqt li kienu qed jaqsmu fi vjaġġ b'dajsa lejn l-Ewropa. Il-każ seħħ il-ħadd madwar 50 mil nautiku l barra minn pajjiżna u l-awtoritajiet Maltin kienu informati meta l-Malta Vessel Traffic Services riċevu informazzjoni li kien hemm din id-dajsa bl-immigranti illi kellha xi problemi. Id-dajsa kienet il-barra mill-ibħra territorjali Maltin iżda f'żona sari li taqa' taħt ir-responsabilità ta' pajjiżna. Skont informazzjoni pubblikata mill-AFM, diversi migranti spiċċaw fil-baħar waqt illi provaw jitilgħu fuq lanċa tas-sajd illi marret biex tassisti. Fil-post lejn ix-xlokk ta' Malta waslu mhux biss membri tal-AFM iżda anke l-Gwardja tal-Kosta Taljana illi ntalbu jassistu mill-awtoritajiet Maltin. Kollox 53 persuna ġew salvati filwaqt li ġew irkuprati 11 il-katavru mill-baħar. Wieħed mill-immigranti ġie evakwat bl-ajru mill-AFM sabiex jingħata assistenza medika. Il-midja Taljana qed tgħid illi l-immigranti kienu telqu mill-Libja sa issa għadu ma ġiex stabbilit eżatt x'nazzjonalità għandhom dawn l-immigranti. Intant skont in-Nazzjonijiet Uniti huma madwar 830 il-persuni li mietu mill-bidu tas-sena l-hawn waqt li kienu qed jippruvaw jaqsmu lejn l-Ewropa bil-baħar mill-kosta Afrikana.